Il-Malta Libraries flimkien mal-Malta Drama Unit organizzaw sessjonijiet li matulhom tfal u anzjani kellhom iċ-ċans jaħdmu biex fuq medda ta' 6 ġimgħat itellaw reċta tal-għażla tagħhom. Is-sessjonijiet li saru darba fil-ġimgħa tmexxew minn artisti lokali. L-idea tnebħet mit-tfal u l-anzjani stess u apparti li flimkien kitbu l-iskript ħolqu l-props huma stess u tħarġu fir-reċtar. Wara li s-sessjonijiet ġew fit-tmiemhom, ittellet prestazzjoni fil-Librerija Pubblika Ċentrali bis-sem tal-parteċipanti kollha. U jiena tallimt li minn kull persuna ta' kull età għandek xi ħaġa x'titgħallem. U jien se nibqa' niftakar is-sens ta' grupp wieħed. Ħafna nies imma grupp wieħed. Għaddi 74 years, qed tifhem. Imma veru niggostaw mill-tfal jiena għall-inqas għamil ċaħġa li għatma kelli xorti namila blaħsib. Il-kap eżekuttiv ta' Malta Libraries, Cheryl Falzon, qalet li Timeless Tales kien proġett pilota u li għalih applikaw 10 tfal ta' bejn 8 u 11 sena u 6 anzjani. Hija semmit kif l-idea li jitlaqqaw żewġ ġenerazzjonijiet kompletament differenti u joħolqu xi ħaġa fi spiritu ta' tim kienet ilha maħsuba. Li huma talmu minn xulxin, qasmu l-esperjenzi tagħhom, forsi l-anzjani iktar qasmu esperjenzi ta' kif kienu jilagħbu dak iż-żmien. U iż-żgħażagħ daħlu iktar it-teknoloġija u għenu l-anzjani biex jużaw it-teknoloġija u ma jarawix b'sens negattiva. Komplit tispjega li proġetti ta' din ix-xorta jgħinu biex ġenerazzjonijiet differenti jitalmu minn xulxin minkejja d-differenza fl-età.